Lejliet li eluf ta' studenti jirritornaw lura fuq il-bankijiet tal-iskola wara l-vaganzi tas-sajf tabru dettalji dwar numru ta' miżuri infrastrutturali u operazzjonali bil-għan li jitnaqqas kemm jista' jkun l-impatt tat-traffiku. Transport Malta se tkun qed iżżid in-numru ta' uffiċjali tal-infurzar stazzjonati fit-toroq prinċipali madwar pajjiżna biex jigwidaw it-traffiku u jagħtu l-assistenza meħtieġa f'każ ta' diffikultà. Barra minn hekk se jkun qed isir monitoraġġ tat-toroq mill-Control Center u f'reġjuni differenti hemm stazzjonati numru ta' tow trucks biex jagħtu l-għajnuna immedjata lis-sewwieqa f'każ ta' inċidenti. Transport Malta taħdem viċin mal-app u l-paġna ta' Facebook Maltese Road Traffic Updates biex il-pubbliku jkun aġġornat b'mod kontinwu dwar is-sitwazzjoni tat-traffiku u x-xogħlijiet li jkunu qed isiru fit-toroq Maltin. Min-naħa l-oħra l-Kunsilli Lokali ġew igwidati biex ma joħorġux permessi għall-għeluq ta' toroq waqt il-peak hours bejn is-7 u d-9 ta' filgħodu, perjodu li matulu wkoll mhux permess isir xogħol fit-toroq. Dan kollu jikkumplementa kampanja edukattiva ta' Transport Malta bilan li jikber l-għarfien dwar is-sigurtà fit-toroq, jitjieb l-atteġġament tas-sewwieqa u titnaqqas il-konġestjoni. Il-Ministeru tat Trasport għaddej b'ħidma fuq aktar minn 25 proġett biex jonqos it-traffiku ma' junctions kruċjali u jinbnew mill-ġdid numru ta' toroq. Fis-qarrija l-Ministeru għat Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali awgura s-sena skolastika tajba lill-istudenti kollha filwaqt li fakkar lil kull min se juża triq biex jagħmel dan b'mod responsabbli.